Fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-Bank of Valletta rreġistra qlieħ qabel it-taxxa ta' 192.1 miljun euro u ħabbar li b'dawn ir-riżultati il-bank qiegħed f'qagħda tajba li jilħaq il-mira li sal-aħħar ta' din is-sena jirreġistra qlieħ qabel it-taxxa bejn 215 miljun u 250 miljun euro kif kien imbassar. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta, Dr. Gordon Cordina, qal li b'impenn lejn l-obbligu li jżid il-valur lill-azzjonisti, il-BOV mistenni li jżomm mal-politika li fassal li għandha twassal biex qassam sa 50% tal-profitti wara t-taxxa f'xenarju li l-kundizzjonijiet tas-suq jibqgħu favorevoli. Ġie spjegat li waqt li l-profittabilità tal-Bank of Valletta kienet 14.2% inqas mis-sena ta' qabel, dan ir-riżultat jirrifletti l-investiment strateġiku tal-BOV fosthom fid-diġitalizzazzjoni. Għandna karta tal-bilanċ li teċċedi 16 biljun. 16 biljun euro tfisser 70% kważi tad-daqs tal-ekonomija Maltija f'sena waħda. Inkomplu nsostnu din l-ekonomija li qiegħda tinbena bħala tkabbir ekonomiku sod fuq l-istabilità li għandha fosthom dik finanzjarja u hemmhekk allura ħankunu qegħdin naħdmu biex nibqgħu hemmhekk għall-klijenti tagħna, għall-klijenti ġodda f'sitwazzjoni bankarja li qiegħda tevolvi bħalissa madwarna kif ukoll għall-klijenti tal-futur. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia nnota b'sodisfazzjon is-saħħa tan-negozju ewlieni tal-bank, it-titjib fil-kwalità tal-assi u l-qagħda robusta ta' kapital u likwidità li komplet tissaħħaħ. Kenneth Farrugia qal li l-Bank of Valletta baqa' jara depożiti b'saħħithom kemm minn klijenti personali u wkoll dawk korporattivi u li dan jirrifletti l-fiduċja fis-suq u l-kapaċità tal-Bank of Valletta li jattira u jżomm il-likwidità.